Waqt is-seduta parlamentari ta' 3 filgħodu, id-deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia qal li ma jaqbilx mal-mistoqsija li qed jipproponi l-Prim Ministru Laurence Gonzi. Jean-Pierre Farrugia qal li ma jaqbilx mal-mistoqsija ta' iva jew le għad-divorzju. Jien ma naqbilx mal-mistoqsija iva jew le iva favur jew kontra divorzju. Fil-Parlament huwa tkellem b'dan il-mod fuq il-kap tal-Oppożizzjoni. Honorable Joseph Muscat, to his credit, kull meta tħall fil-Kamra dwar din il-mozzjoni dejjem awrajtu. Fl-istess seduta Jean-Pierre Farrugia għamel dan l-appell lil Joseph Muscat. Inti m'għandek għalfejn ċaqlaq xejn mill-mistoqsija. Inti qiegħed minn fuq. Inti għandek 32 u 2, 34. Rise to the occasion. Irranġa l-mistoqsija. Ir-referendum għandu jorbotna l-koll. Matul din is-seduta, deputat nazzjonalista Franza Ġus qal li għandu dubji dwar il-kredibilità tar-referendum, filwaqt li d-deputat nazzjonalista Joe Falzon appella biex il-mistoqsija tar-referendum tkun maqbula bejn iż-żewġ partiti. Fl-istess seduta tkellem ukoll il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Il-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni jittieħed l-4 filgħodu.